Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia kompla jaqbeż għal Jean-Pierre de Bono anke jekk għat-tieni darba f'anqas minn sentejn kien affaċċjat b'allegazzjonijiet serji ta' tbabiż f'dokumenti u listi uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. B'ċertezza, dawn l-akkużi ta' tbabiż u mhux tbabiż tal-eżekuttiv assolutament mhuwiex il-każ. Brabta ma' dan l-istess suġġett waqt XARABANK tal-Ġimgħa fl-għaxija, Wayne Hewitt, ex-kunsillier nazzjonalista u persuna qrib ħafna ta' Simon Busuttil, saħansitra iddikjara li ma jħossux komdu b'elezzjoni għal kap ġdid minħabba possibilità ta' tbabiż fil-listi. M'għandix konfidenza li l-lista tal-kunsilliera qabel ma jsir vot bħalda u sa titbabas. Matul l-istess programm Delia kien affaċċjat b'allegazzjoni oħra minn David Dawk. Dawk li kien xandar u kunsillier tal-Partit Nazzjonalista fi żmien l-ex kap Simon Busuttil allega li negozjant offra mal-50,000 euro lil Pierre Portelli jekk David Casa ma jitlax fil-Parlament Ewropew. Fil-fatt, Dawk saħa illi l-Partit Nazzjonalista ħadem kontra Casa. Jiena U l-Partit ħadem kontra Casa. Delia ċaħad din id-dikjarazzjoni u fuq Facebook li t-leminija tiegħu Pierre Portelli ħada tabla ħabel kontra Dawk u qallu li donnu baqa ma tallem xejn mill-libelli kollha li tilef meta kien xandar tal-Partit Nazzjonalista. Fl-istess programm, Delia kien mistoqsi wkoll dwar l-akbar żewġ telfiet elettorali fl-istorja politika ta' pajjiżna u wieġeb billi tefa' il-ħtija fuq dawk ta' qablu u li fi kliemu ħallew partit b'diffikultajiet kbar. Jien li nista' ngħidu li l-affarijiet ma jsirux mill-lum għal-għada, partikolarment meta jkollok xi ħadd ġdid, f'partit b'diffikultajiet kbar wara sensiela sħiħa ta' telfiet elettorali. Delia mbagħad reġa' widdeb lid-deputati li ta' kuljum qegħdin jiktbu fuq Facebook. U allura dak li jiġi diskuss ġo l-partit, u llum mhux frankom oħrajn, joħorġu hemm barra u l-partit irenduh qisu xi ħaġa li kulħadd jitfa' fih. Sabiex itaffi ftit mit-tensjoni ta' bejn il-fazzjonijiet, Adrian Delia kompla jagħmel tiegħu il-frame-up e-grant u qal li għaġġel fid-deċiżjoni li kien ħa fil-konfront ta' Simon Busuttil meta talbu jissospendi lilu nnifsu mill-grupp parlamentari dwar din l-akbar gidba politika fl-istorja ta' pajjiżna. Jiena naħseb illi jista' jkun li dik kienet deċiżjoni affrettata. Saħansitra wasal biex qal li bl-e-grant Simon Busuttil mexa sew. Għamel ħafna tajjeb ukoll għax kellu l-kuraġġ illi meta kien hawn għax il-kwestjoni e-grant mhix kwestjoni illi Simon Busuttil ivvintaw da. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.